L-Enemalta tat lura il-provvista tal-elettriku lil konsumaturi li ġew affettwati minn interruzzjonijiet kawża ħsarat fil-cables tal-voltaġġ għoli. Dan tħabbar fi stqarrija hekk kif intqal li fit-tmiem il-ġimgħa komplet issowwi il-ħsarat oħra li ġew ikkawżati mit-temperaturi għoljin waqt din il-mowġa qawwija ta' sħana. Intqal li sibt filgħaxija inġiniera u tekniċi tal-Enemalta komplow bl-waqfien biex isowwu l-ħsarat fil-cables tal-voltaġġ għoli f'partijiet differenti ta' Malta u Għawdex biex jagħtu lura il-provvista tal-elettriku lill-konsumaturi u jreġġu lura il-flessibilità u reżiljenza fin-netwerk ta' distribuzzjoni. Minn nhar it-tnejn l-ewwel Enemalta reġistrat iżjed minn 60 ħsara differenti fil-cables tagħha u diffikultajiet oħra fis-sistema tal-voltaġġ għoli fin-netwerk ta' distribuzzjoni ta' Malta. Intqal li diversi timijiet ta' tekniċi se jkomplu jaħdmu bl-waqfien sakemm il-cables kollha jinxtielu. Sa dan it-tant timijiet tekniċi oħrajn tal-Enemalta qegħdin ikomplu jassistu lill-konsumaturi li ntlaqtu minn ħsarat żgħar li jistgħu jaffettwaw binjiet individwali, partijiet minn toroq jew żoni lokalizzati. Matul il-lejl ta' bejn is-sibt u l-Ħadd, l-Enemalta lestiet it-tiswijiet fuq il-kejbil ta' voltaġġ għoli f'Ħattart biex tagħti lura il-provvista tal-elettriku lill-konsumaturi f'partijiet tar-Rabat, Ħaddingli u l-Imtarfa. F'Għawdex tlestgħu wkoll it-tiswijiet fuq kejbil ieħor li jagħti l-provvista lill partijiet tan-Nadur.